Taljan ta' 47 sena jinsab fil-periklu li jitlef ħajtu wara li waqa' minn għoli ta' madwar sular f'sit Tal-Kostruzzjoni Ġiljan. L-inċident seħħa l-ħabta ta' 7:15 ta' 2 filgħodu meta waqt li kienet jagħmel xi xogħol fis-sit waqa' madwar sular għoli. Fuq il-post issejjaħ tim mediku flimkien ma' membri mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili biex jgħinu lill-vittma. Huwa ttieħed l-isptar għall-kura fejn aktar tard ġie ċertifikati li jinsab fil-periklu tal-mewt. Il-Maġistrat tal-Assa Dorin Clark qed tmexxi l-inkjesta illi nħattret dwar dan il-każ u talbet l-għajnuna ta' bosta esperti. Mara ta' 27 sena minħallu għand darbet gravi wara li nqalbet bil-karozza f'Ħażebbuġ. L-inċident seħħa l-ħabta tas-sija ta' 2 filgħodu fit-triq l-Imdina meta għal xi raġuni il-mara tilfet il-kontroll tal-karozza u nqalbet biha. Fuq il-post issejħu membri mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili biex ħarġu lill-vittma mill-karozza. Ambulanza ħadet tal-isptar fejn aktar tard ġiet iċċertifikata li qed issofri minn ġrieħi gravi. Sewwieq ta' mutur ta' 59 sena mill-Italja li jgħix fit-Tilgħin qed isofri minn ġrieħi gravi wara li 2 filgħodu ħabat f'ħajt. L-inċident seħħa l-ħabta ta' 9:09 ta' filgħodu fit-triq l-imqabba fis-Siġġiewi meta għal xi raġuni ir-raġel tilef il-kontroll tal-mutur tal-Amja Piaggio Vespa u ħabat f'ħajt. Huwa ttieħed l-isptar għall-kura fejn ġie ċertifikati li qed isofri minn ġrieħi gravi. Sewwieq u passiġġiera ta' mutur indarbu gravi wara ħabta bejn mutur u karozza f'San Ġwan il-ħadd filgħaxija. L-inċident seħħa l-ħabta ta' 9:09 fit-triq tal-Balal meta mutur tal-Amla Honda misjuq minn raġel ta' 55 sena mis-Swieqi ħabat ma' Peugeot 308 misjuqa minn mara ta' 34 sena minn Ħażabbar. Rigba fuq il-mutur kien hemm mara ta' 53 sena minn Taslima. Is-sewwieq u l-passiġġiera tal-mutur ittieħdu l-isptar fejn ġew iċċertifikati li qed isofru minn ġrieħi gravi. L-investigazzjonijiet tal-Pulizija dwar dawn il-każijiet kollha għadhom għaddejjin. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.